Il-valuri ta' suċċess tad-dinja Ġesu jagħmilhom rashom l-isfel u saqajhom il-fuq. Hekk jagħmel biex jurina li fid-djufija tagħna, fil-vulnerabilità tagħna, hemm it-triq tal-qdusija. Jekk biss infittxu wiċċu. Saħaq dan l-Arċisqof Charles J. Scicluna waqt l-omelija tal-quddiesa tas-solennità tal-qaddisin kollha li saret it-tnejn fil-Konkatedral ta' San Ġwan, ċelebrazzjoni li tat bidu għal xahar importanti ferm għall-Knisja Kattolika. U l-qdusija tagħna hija opra kbira tal-ħniena ta' Alla. Hija dik il-barka li l-mulej iwiegħed mhux lil min għamel suċċess fil-ħajja, imma min kellu il-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja. Min kien imnikket qalbu ħelwa lil dak li jħenn, li f'qalbu ma jippruvax jinteleb mir-reba imma għandu qalbu safja minn dak li jġib il-paċi, minn dak li jbati għas-sewwa. Fil-quddiesa, l-Arċisqof laqa uffiċjalment it-talba taż-żewġ seminaristi biex isiru djakni u eventwalment saċerdoti. Melkim Saliba u Karl Andrew Xkembri mill-parroċċi ta' Santa Marija ta' Ħattart u Marija Bambina tal-Mellieħa rispettivament. Minnaħa tiegħu l-Arċisqof talabhom biex ikomplu bit-tħejjijiet tagħhom fiż-żmien li ġej sabiex ikunu preparati għall-ordni sagri. Intant, it-tlieta l-Knisja Kattolika fakret is-solennità tal-erwieħ kollha, b'ħafna jkunu dawk li jżuru l-oqbra ta' qrabathom fiċ-ċimiterji, jitolbu talbar ruħhom fil-waqt li jħallu xi bukkett fjuri jew xi mat. L-Arċisqof min-naħa tiegħu ikkonċelebra quddiesa fil-Knisja tal-erwieħ f'Ħaltarxin b'sufraġġju għall-mejtin kollha, mod partikolari għall-vittmi tal-COVID-19. Dan il-jum mhux biss ifakkarna fil-bib li għaddew minnu ta' qabilna, imma ifakkarna li fuq il-bib tagħna il-mulej se jħabbat, meta ma nafux, imma se jħabbat żgur. Wara l-quddiesa mbagħad l-Arċisqof bierek l-oqbra fiċ-ċimiterju ta' din il-Knisja.